Il-Federazzjoni Maltija tal-Organizzazzjonijiet Persuni b'Diżabilità saħet li rwol tagħha bħala punt ta' referenza ewlieni għall-organizzazzjonijiet li jaħdmu u jappoġġjaw persuni b'diżabilità. F'konferenza tal-aħbarijiet ġie spjegat li frott inizjattiva riċenti ta' riċerka, il-Federazzjoni organizzat 16 focus group illi laqgħu flimkien diversi organizzazzjonijiet reġistrati magħha. Dawn is-sessjonijiet servew bħala pjattaforma importanti sabiex jiġu evalwati b'mod kritiku l-prattiċi attwali, jiġu identifikati joqsma fejn hemm bżonn ta' titjib u jiġi żviluppati pjanar kollaborattiv għal-futur. Il-President tal-Fondazzjoni Marta Smuliet qalet li dan il-proċess wassal sabiex il-partijiet interessati ikunu aktar imsaħħa fil-ħidma tagħhom b'mod partikolari fl-indirizzar tal-ħtiġijiet u drittijiet tal-persuni b'diżabilità. Nothing about us without us saret biex il-vuċi tal-persuni b'diżabilità u l-NGOs tagħhom tkun iżjed tissaħħaħ u toħroġ hemm barra ħalli dak kull ma jsir għall persuni b'diżabilità jsir bil-parteċipazzjoni tagħhom u m'għandhom dejjem ikunu fiċ-ċentru ta' kull deċiżjoni li tittieħed. Qalet li l-għan ewlieni jibqa' dak li jisaħħu d-drittijiet, jitjiebu s-servizzi u tiżdied il-kwalità tal-ħajja kemm tal-persuni b'diżabilità kif ukoll tal-familji tagħhom. Filwaqt li jiġi żgurat aċċess ġust u ugwali għall-opportunitajiet kollha, il-Ministru għall-Inklużjoni u l-Volontarjat Giulia Farrugia qalet li dan l-investiment jikkontribwixxi wkoll għal policies u servizzi aktar inklusivi ibbażati fuq il-bżonnijiet reali tan-nies. Il-Kap Eżekuttiv tal-Kunsill Malti għas-settur tal-volontarjat, Mauro Paċi Paraskandolo, għalli eżerċizzi ta' riċerka bħal dawn huma importanti ħafna sabiex jinformaw b'mod aktar organizzat u xjentifiku lis-settur tal-volontarjat.